Don George ħadem ħafna biex jixxerret id-devozzjoni lejn il-Madonna fost il-poplu Malti. Huwa kien jisħaq u jgħallem li l-vera devozzjoni tikkonsisti fl-imħabba li wieħed għandu jkollu lejn Bina Ġesu. Kien tant jisħaq biex ħadd ma jħalli l-ġurnata tgħaddi mingħajr ma jkun qal ir-Rużarju. Il-Madonna kien jgħid sa nofs il-lejl tibqa' tistennina biex insermula bil-Rużarju tagħha. Kien Don George ukoll li xerret fost il-poplu id-devozzjoni tal-Midalla Mirakoluża wara li qara l-ħajja ta' Santa Katerina Labur li kienet deritila l-Verġni mbierka f'Rue de Bar, Pariġi, fi Franza, u qaltilha tagħmel midalja biex biha li jrieta biex tintlibes minn kulħadd. Din il-midalja tal-Madonna fil-bidu ma kienx tissejjaħ Mirakoluża. Kienu n-nies li laqmu hekk minħabba l-ħafna ġubijiet li bdew jisiru fuq min jilbisha. Don George innifsu kellu xi esperjenzi mill-qrib dwar dan u ma kienx jeda jitkellem dwarhom mal-poplu. Fl-aħħar nett ta' min jisemmi li Don George kien dejjem jgħallem li l-Marija Santisma lesta biex tagħtina l-ħarsien tagħha. Iżda aħna min-naħa tagħna ma qatt nabbużaw mill-imħabba li għandha lejna l-bnedmin. Dan nagħmluh billi nuru ġieħ u qima liha u lejn Bina Ġesu.